L-għaqdiet volontarji reġistrati f'Malta u f'Għawdex se jerġgħu igawdu minn allokazzjoni oħra ta' 900,000 euro bħala parti mill-iskema ta' assistenza operattiva l-għaqdiet volontarji matul ix-xhur tal-pandemija. B'hekk f'sena l-Gvern se jkun investa b'mod dirett mal-5 miljun euro fis-settur tal-volontarjat. Dan l-investiment jikkumplimenta l-akbar investiment dirett li qatt sar fis-settur tal-volontarjat li kien jammonta għal 4,100,000 euro u li salva l fuq minn 900 impjieg li minnhom 140 għaqda volontarja gawdew minn din l-iskema. Il-President tas-Soċjetà Filarmonika San Bartilmew, Ġesmon ta' Kolina, saħaq li dawn il-fondi se jkomplu jgħinu lis-soċjetà fil-ħidma tagħhom ta' kuljum. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Mauro Paċ Paraskandolo, spjega kif matul il-pandemija bosta mill-attivitajiet kellhom jifqu iżda s-settur tal-volontarjat xorta baqa' għaddej, speċjalment fl-oqsma ta' servizzi u ta' appoġġ lil nies li ġew affettwati mill-pandemija. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Noel Camilleri qal li l-fondi huma ta' sostenn effettiv għas-settur tal-volontarjat. L-estensjoni ta' dan il-fond propju ta' kważi miljun euro, propju sa jgħin biex dak il-għadit volontarji li għandhom il-numru ta' impjegati tagħhom ma jifqux mill-ħidma tagħhom ma skomplu jaħdmu biex jagħtu s-servizz tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Għaqdiet Volontarji Clifton Grima ħabbar li dan il-fond ta' għajnuna qed ikompli jassigura l-eżistenza u jagħti n-nifs ta' ħajja lil dawn l-għaqdiet li fl-aħħar xhur ġew affettwati b'mod negattiv minħabba l-mod limitat kif kellhom jaħdmu u jiġġeneraw id-dħul tagħhom. Barna estensjoni ta' skema partikolari illi fl-aħħar 12 xahar biss tajna aktar minn 5 miljun euro li dan is-settur. Settur li kellu bżonn l-għajnuna tagħna bħala Gvern sabiex propju jibqa' jeżisti